Hekk kif il-budget għas-sena 2014 se jitħabbar nhar it-tnejn li ġej, hemm stennija biex ikun magħruf x'se jkunu l-miżuri li se jkun qed jieħu l-Gvern bilan li jtejjeb is-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Dan joħroġ ċar minn reazzjonijiet pożittivi li diversi entitajiet esprimew wara li kien ippubblikat id-dokument ta' qabel il-budget u l-miri li l-Gvern preżenti jixtieq jilħaq. Din l-istennija tkompli titer ukoll mill-fatt li kien hemm rispons tajjeb ħafna għal dak li kien ħabbar il-Prim Ministru Joseph Muscat dwar ir-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma. One News taqsal il-pubbliku x'qed jistenna minn dan il-budget. Ħafna huma dawk li qed jistennew li dan il-budget se jkun qed jgħin lil dawk in-nies li jinsabu fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà Maltija. Efem, dak raħas il-kontijiet ta' dawl ilma hija ħaġa sejba ħafna għal kulħadd, qegħdem u jgawdu minnha kulħadd. Xejn mill-budget qed nistenna. L-menu żgħir jolleħ naqraw. Li jonqos id-deficit bħalma ġiġet jonqos, dawk li huma tal-faxxa t'isfel ikunu aħjar, tiżdied l-ekonomija. Kienu bosta li kkummentaw li jistennew li l-budget se jkun wieħed pożittiv. Budget tajjeb. Xi ħaġa aħjar minn li kienet forsi. Li jkun tajjeb għal kulħadd u l-gawdi il-popju Malti u għawċi. Tama tiegħi huwa li jkun tajjeb li jkun ħafna aħjar minn ta' qabel. Naturalment, l-aspettattivi tan-nies huma diversi, iżda jidher li l-poplu qed jistenna li bil-politika tal-Gvern il-pajjiż jibqa' mixi l qudiem. X'inhuma l-miżuri u l-inizjattivi li se jieħu l-Gvern għas-sena d-dieħla? It-tweġiba jagħtiha l-Ministru tal-Finanzi meta nhar it-tnejn jippreżenta t-tieni budget tiegħu u l-ewwel budget maħsub u mfassal kompletament mill-Gvern preżenti.